Malta laħqet il-miri tal-2020 fil-qasam tax-xogħol ferm qabel dak mistenni. Statistika tal-Eurostat saħqet li grazzi għal żieda fil-ħolqien tal-impjiegi sa mill-2014 Malta laħqet il-miri fl-2017 3 snin qabel mistenni. Il-Eurostat irrimarkat b'mod pożittiv dwar dak li rnexxilha tagħmel Malta f'temp qasir, riżultat ta' miżuri li daħlu bosta nies fid-dinja tax-xogħol. Ewlen infosthom il-miżura tas-servizz b'xejn għax-childcare li għen bosta nisa jimpjegaw ruħhom filwaqt li kellek ukoll miżura oħra magħrufa bħala tal-in-work benefit li ħeġġet dawk dipendenti fuq il-benefiċċji jersqu l-qudiem biex jaħdmu. Il-Eurostat innota wkoll il-mira li l-pajjiż laħaq fil-konsum tal-enerġija b'hekk aktar nies qed jifilħu jużaw l-enerġija primarja. Minkejja dan il-Eurostat sostniet li Malta għadha trid tilħaq il-mira tal-2020 brabta ma' tnaqqis tan-numru ta' persuni f'riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali. Il-Eurostat saħqet li Malta għamlet passi ta' xgant u fl-aħħar snin naqset il-faqar u dawk f'esklużjoni soċjali. L-istess statistika li faħret lil Malta fil-qasam tax-xogħol irramarkat li pajjiżna tfadallu jnaqqas in-numru ta' nies li tilqu kmieni mill-iskola. Għalkemm l-istatistika tinnota li pajjiżna qed itejjeb is-sitwazzjoni f'dan ir-rigward filwaqt li żied in-numru ta' nies li għandhom edukazzjoni terzjarja.